Burmarrat Stellina dil-ġimgħa żilna li nifqu Burmarrat. Jinfettejd li nifqu. Għax min jaf kemm il-darba d-dejna minna u hekk ġobni niqafaw. Hello? Nista' nidħol? Tiġi waraj, ma taħat urini fej. Laħba jina għamiltu tija jaqaw. Għawek irrit nidħol. U ma xed tagħmel? Qed iżobru kumpanija xarab. Ejwa. Tafal fej qegħdin waħna. Ara. All right. Kif inti? Jina dawrek, għax fjannar li ġej, semmu ġewa Livigno. Ma saj, mija jsenħu grupp ta' nis, u di darba mis xaħat minnkom. Bis, bissa għanna mistoqsija zaħira, li tru t-rispondu, un bat, tajdu la kuxtaċ ċattaw li tiġu mijaj. Mela, jina għandi 3 envelopes sawnek, jien donni irqata u għek, da konda. Għandi 3 envelopes sawnek. Kem ta' zir wieħed minnom għanna la, il-be, jew iċċe. Lim trid inti? Mela ħati huwet il-mama. Kara. Dan, mela ħaniftuħ, ta' issa. ħafifa ta' di, bżgur sa taqtawa, li ma kien l-uniku program fid-dinja, l-uniku program fid-dinja li xandar live mill-Vatikan. Aħna minn fejġej. Xaraba. Proset. ħanajdu la tkantalna. Jizgur, għax ġisena minni għamma immek ma taġġa tħossa f'sikita. Ikanta r-raġel, għamur fej r-raġel jien. Għax ġisena għanamlu barra li taqta l-mistoqsija titkantalna. Xarabank. Owejo. Ciao, ħalħallukom. Bye. Bye. Ciao.